l-ikel, ma nafx inti ma saqsejtu ilna anka bħala parti mill-mistoqsijiet. Vera jekk nikol wara s-sitta jmur li xaħam? Assolutament le. Waqt li professjonisti diversi jagħtuna pariri li l-aħjar inħallu mqar 3 sigħat 4 bejn l-aħħar ikla u s-sodda, din mhijiex però minħabba raġuni ta' xaħam, mhux għax jiena platt kiltu qabel is-sitta kien orrajt, għax kiltu wara s-sitta sar li xaħam, il-ġisem ma jaħdimx hekk. Però hemm tendenzi fost l-oħrajn illi min jiekol ikla daqsxejn mhux ħażin viċin ħafna tal-irqad, hemm min ma jorqodx sew, jew ma jorqodx komdu, ikun hemm min anke jkollu iktar qaċtu fl-istonku pereżempju għal daqstant tipikament ikun rakkomandat għar-raqda aktar paċifika forsi, iktar tranquilla, l-aħjar inħallhom qar 3 sigħat 4 bejn l-aħħar ikla u illi aħna norqdu. Issa, ukoll għandek min kien mallem jew inkella għandu l-impressjoni illi bil-fors irid jiekol kull ċertu ħin, il-famuż pereżempju bil-fors trid tiekol kull 3 sigħat. Laqqas m'huwa kwistjoni hekk. L-aktar importanti huwa ġurnata wara l-oħra b'kollox jien. Kemm qed niekol? Għax kif ġieli semmejna anke f'puntati li għaddew, jekk qed naħraq aktar milli qed niekol, awtomatikament ma jimpurtax fiex jien qed nieklu dak l-ikel, mela il-kaloriji li qed nikkonsma mill-ikel li niekol jiena, nista' ngħid daqqa pereżempju ħadd xi ħaġa filgħodu, daqqa ddeċidejt li l-ewwel ħaġa li niekol tkun f'nofsinhar, ara inti x'inti komdu jew komda. Hemm diversi minna pereżempju illi jippreferu ikollhom sistema illi jieklu speċifikament bejn nofsinhar u 8 ta' filgħaxija. Għax dawn in-nies illi huma ħafna jisibu illi meta għandhom kontroll, meta għandhom gwida li tajt isma' qabel nofsinhar ma noqgħodx innaqqar u speċjalment waqt li pereżempju qiegħed quddiem it-televiżjoni, pereżempju wara 8, jekk għandi regola li krajta li jan nifsi, gwida li jan nifsi, illi wara 8 ma nikolx, awtomatikament qed nifranka dak it-tnaqqir żejjed illi aktarx ma jkunx verament ġuħ, imma jkun sempliċement isu ta' kumpanija biex jiena waqt li qed nara xi ħaġa qed innaqqar. U tajb inkunu nafu, u għalhekk jiena dis-sistema li wara ċertu ħin ngħidu jiena kċina magħluqa, naqbel ħafna magħha jien ukoll għas sempliċi raġuni illi meta aħna nkunu aljenati b'xi ħaġa oħra, moħħna lanqas biss ikun konxju ta' kemm qed nieklu. Ma nafx għax ġratlek, ġieli tajt kil dal-pakkett. Is-soltu qisni ngħid intlejt xi ftit, illum qisni ma ntlejt xejn, tax ġara. Tipikament ikun għax inkunu aljenati. Mela jekk jiena waqt li qed naqqar, waqt li qed niekol, qed nagħmel xi ħaġa oħra, u mbagħad xi ħaġa bħat televiżjoni li qed tiġbidli ħafna l-attenzjoni, jiena ma nkunx konxju ta' kemm kilt. U allura għandek minn pakketti isiru 2, minn 2 isiru 3, speċjalment jekk ikun ikel proċessat, dan li kell għandu inqas tendenza illi jimlina. U għal daqstant iva hemm ċans li nibqgħu nieklu. Tgħidli jiġifieri jiena l-aħjar ma nikol xejn wara 8. Jekk inti għall-mod tal-kelma wara 8 hemm ċertu ikel illi qed jimlik, tajjeb, illi tajtuha parti mill-programm tiegħi, mela jiena pereżempju tasal il-partner mix-xogħol, tasal il-mara, jasal ir-raġel mix-xogħol u niklu flimkien wara 8, ma ġara xejn. Għax kif qed ngħidu, wara l-ebda ħin li kelmu ħajsir xaħam, huwa kemm nieklu u anke sa ċertu punt x'nieklu illi jgħod. Jiġifieri il-ħin iddeċidih inti. L-importanti li tara illi jekk waħda mill-ambizzjonijiet kif inhi tiegħek hija ta' ħafna nies oħrajn hawn Malta illi ineħħu xaħam żejjed, l-idea li naraw illi iktar qed naħarqu milli qed nieklu.